Health and social care huwa suġġett li l-istudenti jħobbu jasluħ għax ikollhom dik il-vokazzjoni jew ix-xewqa li għadha fitgħada jaħdmu man-nies. Taħdem man-nies tfisser jew tmur fil-healthcare, jiġifieri ngħidu nursing, physiotherapists u ħafna oħrajn, u anki il-social care, social worker, psychologists. Hemm ukoll il-child care u di xi ħaġa li t-tfal vera jħobbuha għaliex għax kulħadd iħobbhom it-tfal u għalihom tattrattom ħafna li jistudjaw dan is-suġġett. Fil-laboratorji tal-Health and Social Care għandna ħafna risorsi. Pratikament dawk is-suġġetti kollha bħal komunikazzjoni għandna pereżempju anke sufanijiet fejn jistgħu jifhmu l-istudenti li iktar tkun tista' titkellem b'mod rilassat. Tajjeb, għandna l-erja fejn hemm il- babies u kif tieħu ħsiebhom dawn it-tfal żgħar bil-kot, changer, etc. etc. Għandna wkoll biċċa isa sptar bil-sodda li titla' u tinżel pereżempju, jew inkella bil-hoist biex u wheelchairs biex jifhmu meta pazjent ikun l-isptar minn xi xiriet jgħaddi u kif tieħu ħsiebu wkoll. Għandna affarijiet tal-anatomija, pereżempju għandna l-iskanetru u anki torso jgħidulu fejn jistgħu joħorġu il-qalb u l-lungs u hekk. U finalment għandna wkoll risorsi li t-tfal jistgħu jilbsuhom. Din jgħidula geriatric suit, jiġifieri għandha ħafna biċċiet fejn huma jistgħu jimmaġinaw kif fil-fatt anzjan qed iħossu, bħal pereżempju meta jkollu stroke, puplesija, jew inkella pereżempju bħal meta jkollu l-artrite kif iħossu li ma tantx jista' jimxi. Waqt iħossu tqilu ibes. Anki nuċċalijiet bħal pereżempju jekk xi ħadd ikollu l-kataretti kif fil-fatt jara. U din hija xi ħaġa li t-tfal vera iħobbu għax ikunu jistgħu jgħidulek isma' n-nanna hekk ġrala u nista' nifhimha naqra aħjar. U b'hekk inkunu qegħdin indaħlu nrawmu f'dawn it-tfal dik l-idejja mnixtiequ fil-Health and Social Care li għadha fitgħada jitgħallmu jaħdmu man-nies. Il-Health and Social Care huwa suġġett li jipprepara l-istudent u jgħinu jieħu ħsieb tiegħu innifsu kif ukoll dawk ta' madwaru. Numru ta' korsijiet li l-istudent jiġi preparat għalihom wieħed jista' jsibhom kemm l-Università ta' Malta kif ukoll l-MCAST. Wieħed jista' jsemmi jiġi pereżempju therapisti, carers, support social workers u anke nurses. Xi kwalitajiet ta' importanza għal din il-karriera huwa li tifhem il-persuni, tikkomunika tajjeb, tkun organizzata, tinalizza l-informazzjoni, taħdem tajjeb ma' nies ta' kulturi differenti, tkun paċenzjuża, iżżomm ruħek għal-ġurnat u tkun kapaċi tieħu ħsieb tiegħek innifsek.